Darba kien hemm sultan li kellu tifla l-ġmil tagħha. Iżda għalkemm huwa kien tant jixtieq jara miż-żewġa, hija xejn ma kellha ħajra żwieġ. Kull meta missiera kien jipprova jippreżentala xi żagħżugħ bħala arus, hija kienet dejjem iġġib xi skuża. Sa fl-aħħar daret fuq missiera u qaltlu: Jiena niżewweġ biss lil dak iż-żagħżugħ li jkollu snienu tad-deheb. Binti, b'dan kliemek qed issewwidla qalbi ħafna. Ma naf bl-ebda żagħżugħ li għandu snienu tad-deheb, dan ifisser li qatt ma se narak miż-żewġa. Darba waħda, il-prinċipessa kienet fit-tieqa tal-palazz, flimkien ma' waħda mill-qaddejja tagħha. F'daqqa waħda minn taħt it-tieqa jgħaddi ġuvni rikeb fuq żiemel. Malli għadda minn taħthom, selleb il-prinċipessa u tbissmilha tbissima kbira. X'waħda din? Rajtu? Għandu snienu tad-deheb. Bla ma tnifset xejn, il-qaddejja marret tgħid b'kollox lis-sultan. Dan kien pront batal dak il-ġuvni. Ejd li żagħżugħ, min inti u x'ġej tagħmel f'dan il-pajjiż tagħna? Jiena prinċep, bin sultan ta' pajjiż inbiet u qiegħed niġġerra nfittex arusa. Mela sa fl-aħħar is-sema se jaqta' li xewqti. Inżewġek lil binti. U hekk sar, fi ftit ġimgħat is-sultan żewġu lil bintu. Għall-ewwel kollox mexa ħarir, meta ddew madwar 6 xhur, iż-żagħżugħ qal lis-sultan: Sire, jien nitolbok permess sabiex nieħu lill-prinċipessa marti f'pajjiżi ħalli nlaqqaħħa ma' niesi. Iva, imma trid twedni li wara 3 xhur tiġu lura hawnhekk. Iva, sire, inwedek. Minnu fih, il-prinċipessa ġabret ħwejjiġa, ħadet magħha żewġ ħamimiet li kienu tant tal-qalba u flimkien ma' żewġa qabdet it-triq il barra mill-belt. Meta kienu tbedu biċċa sewwa, il-ġuvn dar fuq martu u qalilha: Fittex inżel minn fuq iż-żiemel u inżel żarbun u l-kalzetti. Issa ma tikx aktar bint is-sultan. Issa jkollok timxi ħafja fuq il-platu x-xewk għax inti lil-sira tiegħi. Minnu fih il-prinċipessa ndunat li dak iż-żagħżugħ ma kien xejn bin sultan, imma kien bniedem kattiv u bla qalb. Huwa tellaħħa fuq olja kbira u meta waslu fil-quċċata mexxija lejn ħofra kbira fl-art. Daħlu ġol ħofra u bdew niżlin ta' raġġ twil u mudlam. Meta waslu sfel nett, sabu qudiemhom bib kbir tal-ħadid. Iż-żagħżugħ ta' daqqa ta' poni fuq il-bib u fetħu. Daħlu mill-bib, imxew biċ-ċoħra u wara ftit sabu bib ieħor l-istess bħal ta' qablu u ż-żagħżugħ reġa' taħt daqqa ta' pon u fetħu. U hekk għaddew minn 7 bibien tal-ħadid. Sa fl-aħħar waslu ġwar kbir, is-saqqaf tiegħu kien għoli tgħid kemm u fuq nett kien hemm toqba żgħira għall-arja nofsa mottija bil-ħaxix u xtieli selvaġġi. Madwar l-ar kien hemm ħafna kmamar li kienu kollha mimlijin bejjem, naċ, moż, baqar, bawla u ħmier. Xi wħud mill-bawla kienu marbutin idawru mtieħen ta' tħin. Issa inti trid tibda tieħu ħsieb dal-bejjem kollha. Trid titmaħħhom kuljum u lil dik il-bala xieħa is li ssawwata kemm tiflaħ għax tgħid kemm hija żżiena. U b'dal-kelmiet iż-żagħżugħ qabad u telaq il-barra. U hekk għal dik it-tfajla bdiet ħajja ta' niked kbir. Iż-żagħżugħ kien qatta l-jum kollu barra. Imma meta jidlam kien jiġi lura u jinbidel fid-dragun tal-waħx. Kien ipoġġi rasu ġo ħoġor it-tfajla u ġela toqgħod tmelsu sa ma jorqod. Darba waħda, waqt li t-tfajla kienet qed issawwat lil bala xieħa, tagħta xi daqtejn aħreġ mis-soltu, il-bala ħarset liha bil-ħiniena u qaltilha: Għaliex qed issawwatni? X'waħda din? Mela inti titkellem? Da żgur jiena bniedma bħalek u anke l-bejjem kollha li jinsabu maqfulin f'dawk il-kmamar, dawk bnedmin ukoll. Id-dragun bidilna f'bejjem u intek ukoll għad tispiċċa. Meta dragun jixba' minnek u jsib li xi ħadd ieħor il min iħobb jibdlek f'bima. X'biċċa ġratli? Mela lija kollox mitluf. Jiena lesta ngħidlek x'għandek tagħmel biex teħles minn hawn ġew, imma biex ngħidlek titwedni li teħles lilna wkoll. Inwedek! Inwedek! Isma'ni sewwa, fil-belt ta' missierek hemm marmla li għandha 7 subien u ma biss għandhom is-seta li jeħilsuna minn hawn ġew. It-tfajla ma tilfiġ żmien, kitbet ittra l-missiera u qaltlu bil-biċċa kollha. Rabtet littra ma' sieq waħda mill-ħammimiet u waqt li tajrithom lejn it-toqba fis-saqaf tal-ar qaltilhom: Ħaffu, fitxu morru għand missieri. Is-sultan kien qalbu maqsuma meta ddew 3 xhur u bintu baqgħet ma ġietx lura.
Bedi jistaqsi u jipprovi jitkixxef fejn kien il-pajjiż ta' dan il-prinċep. Imma ħadd ma kien jaf jgħidlu xejn. Qalbu ħebritu li kienet ġrat xi ħaġa kera. Għalhekk, meta l-ħamimiet waslu għandu u qara dak li kienet kitbitlu bintu, is-sultan ma setax isib paċi. Minnu fih bat lin-nies tiegħu ifittxu lill-armla li kellha 7 subien. Is-7 titfal ta' din l-armla kienu 7 żgħażagħ tal-għaġeb. Wieħed kien jara ħafna, ieħor kien jisma' ħafna, ieħor kien b'saħħtu ħafna. Ieħor kien kapaċi jisraq il-bajt minn taħt tiġiġa bla ma jħalliha tintebaħ. Ieħor kapaċi jarfa' n-nies waqt li jkunu reqdin bla ma jqajjimhom. Ieħor kien kapaċi jibni torri tal-bronz f'tebqatajn. U huwom il-kbir kien jaf jgħidilhom x'għandhom jagħmlu. Meta ġabu lil dawn is-7 qudiemu, is-sultan qalilhom bil-ġrajja kollha. Morru fittxu lil binti u jekk iġġibuhi lil lura qawwija u sħiħa jiena nagħmilkom sinjuri. Is-7 tenqu għalhom it-triq. Meta mxew biċċa sewwa, iż-żagħżugħ il-kbir waqaf u lil dak li kien jara ħafna staqsih. Qiegħed tara xi ħaġa? Le, xejn. Komplew mixin u ta' kull darba il-kbir kien jistaqsi l-ħuħ jekk jistax jilmaħ xi ħaġa. Sa fl-aħħar dan qallu Iva, qiegħed nilmaħ l-olja. is-7 imxew lejn l-olja. Waslu sal-quċċata, sabu l-fetħa tal-ar, niżlu t-taraċ mudlam u waslu quddiem l-ewwel bieb tal-ħadid. Il-kbir dar fuq dak li kien jiflaħ ħafna u qallu Iftaħ il-bieb. dan ta' daqqa ta' pon fuq il-bieb u fetħu. U hekk fetaħ is-7 bibien sa ma sabu ruħhom ġalar. Hemm lemħu lid-dragun, rieqed ġoħoġol it-tfajla. Il-kbir qal il-ħutu. Inti li terfa' lin-nies reqdin bla ma tqajjimhom, erfa' dragun mill-art. U inti li tisraq il-bajt minn taħt it-tiġiġa mingħajr ma tintebaħ bik, israq it-tfajla u waħrab biha. U hekk sar. Wieħed rafa lid-dragun u reġa' qedu fl-art, u l-ieħor rafa lit-tfajla bla ma biss qajjimha u flimkien telqu minn dak il-post. Meta tbedu biċċa ġbiela, il-kbir staqsa lil dak li kien jisma' ħafna. Qiegħed tisma' xi ħaġa? Iva, qiegħed nisma' li dragun jitħarrek, qiegħed ifittex li tfajla. Ġej għal warajna. Minnu fih, il-kbir dar fuq wieħed ieħor minn ħutu qallu. Inti li taf tibni torri tal-bronz f'tebqatajn, fittex ibni wieħed madwarna bla twieqi u bla bibien. Fleħħa ta' berqa t-torri kien lest. Id-dragun wasal u beda jdur mat-torri u jxammem. Naf li qegħdin hemm ġew? Oħorġu għal-ġlied jekk għandkom ħila. Oħorġu! Imma s-7 ma tawx kasu. Sa fl-aħħar, id-dragun tilef sabru. Ma tridux toħorġux! Mela nfarrak it-torri! Id-dragun inxteħet fuq it-torri b'saħħtu kollha u fi ftit ħin ġabu biċċiet. L-7 bidilhom f'bawla. Xeħħet it-tfajla fuq daru u telaq bihom il-koll lejn l-ar. Lill-aħwa qafilhom fil-kmamar tal-bejjem, kull wieħed f'kamra differenti biex ma jkunux jistgħu jitkellmu bejniethom. U l-tfajla qalilha. U int se tibqgħu miegħi sa ma tmut. It-tfajla tgħid kemm bkiet. U lada filgħodu marret tkellem lil bala xieħa biex tara tista' xtejna. Imma di marfet tgħidilha xejn aktar. Hekk għaddew is-snin. Għalkemm it-tfajla kienet maqfulem ġew, id-dragun ma kien iħalliha nieqsa minn xejn. Lejla waħda, id-dragun kien jidher kuntent aktar mis-soltu. Għalhekk it-tfajla għamlet il-ħila u qaltlu. Qalbi teħbirni li xi darba għad jiġi xi ħadd jeħlisni minn hawn. Wieħed biss jista' forsi jeħilsek. U dan għadu laqqas twielet. Dan ikun ħu dawk is-7 aħwa u jedwielet mid-dmuħ tommu. Imma jekk wara li joqtolni ma jaħraqnix, jien nixteħed dak il-ħawt tal-ilma tal-ħajja u nerġa' nqum il-mewt. It-tfajla ma qalet xejn, imma baqgħet iżżamm kollox ġo moħħha u tistenna. Ħotu waħda, tisma' bħal tħaxwix għal pixtili li kienu jikbru mal-fetħa tas-saqaf tal-ar, u meta t-tfajla ħarset il-fuq, tilmaħ mara xieħa. Ħejjem, min inti? Qed tarani? Ninsab hawn isfel ġolar. X'waħda din, dan kif tinsab hemm isfel? It-tfajla talbita bl-ħnina biex twasslilha ittrant is-sultan u żgurata li missiera kien jagħtiha rigal kbir. Ix-xieħa rabtet ħafna bċejjex tal-ħaxix flimkien, għamlithom ħabel u dendlithom mit-toqba l-isfel. It-tfajla kitbet malajr tal-missiera li fi għarfitu b'dak kollu li kien qalilha d-dragun.
Is-sultan kien qalbu maqtu għal kollox li jerġara lil bintu. Meta għadda żmien u dawk is-sebaħwa baqgħu ma ġewx lura, is-sultan ħass li l-bintu kien tilifha darba għal dejjem. Għalhekk, meta tfaċċat qudiemu dik ix-xieħa blittra minn għand bintu, is-sultan rid itir bil-ferħ. Lix-xieħa ta' borża flus u minnu fih batal dik l-armla is-sebaħwa. Iżda l-imsejkin armla, meta saret taf bix-xorti li messet lis-seba' wlieda infexxet f'bikja kbira. Bikja li ħadd qatt ma kien rabħala. Is-sultan kien pront ġabar id-dmuħ tal-armla ġo tazza u ġela tixorbu. Biż-żmien l-armla weldet tifel u semmitu Pietru Lagrimanti. Iżda dan kien tifel tas-sew tal-għaġeb. Twielet jitkellem u jimxi. Rasu kienet kbira ħafna u kellu saħħa bla qies. Pietru mar qoddim is-sultan. Għatini l-akbar martell li hawn fil-belt. Is-sultan ordnalhom iġibulu l-akbar imrietel li kien hemm. Imma kull darba Pietru kien jgħidilhom: Le, mhux dan, wieħed akbar. Sa fl-aħħar, is-sultan ordnalhom jieħdu lil Pietru sat-tarzna biex hemm jagħmlulu martell kif xtaqu. Ċorokna, Pietru lemaħ ċappa ħadid tiżen 9 natar. Dak irrid, għamlu li toqba ġo nofsa u manku tal-ħadid. U hekk sar, meta l-martell kien lest, Pietru xeħtu fuq spallejh u telaq bih lejn l-għolja tad-dragun. Dakinhar li twilet Pietru, id-dragun beda jdur, jimbaram u jitkaweċ. X'għamilt li? Ittradajtni, twieled dak li se jaqridni. U hekk baqa' jitniet u jimbaram sa ma Pietru wasal fuq l-għolja. Dan niżel it-taraċ mudlam, bil-martell goff tiegħu farrak is-seba' bibien tal-ħadid u malli wasal qudiem id-dragun għajjat: Dragun traganti, ġi għalik Pietru Lagrimanti. Id-dragun iżid jitniet u jitkaweċ. Ħuli tfajla u ħallini bi kwieti. Imma Pietru ma tax kasu. Olla l-martell il fuq u niżlu b'saħħtu kollha fuq ras id-dragun u baqa' jballatlu fuq rasu sa ma seħħu għal kollox. Ħaffef, ejja naħarquh qabel ma jerġa' jqum. Bla telf ta' żmien ġabru kemm ħatab kien hemm, kebsu ħuġġiġa kbira u ġo fija ħarqu lid-dragun sa ma sar irmiet. Malli d-dragun intemma l-kollox, ġrat ħaġa tas-sew stramba. Min tifel bras kbira, Pietru nbidel f'żagħżugħ sabiħ. It-tfajla u Pietru raxxew l-ilma tal-ħajja fuq dawk il-bejjem kollha li flimkien ma' sebaħwa inbidlu mill-ġdid fi bnedmin. Il-koll daru ma' Pietru janquh jiżżuħħajr u flimkien telqu lejn il-palazz tas-sultan. Fil-belt saru festi kbar, kien hemm ferħ bla qies, imma żgur li ma kien hemm ħadd ferħan aktar mis-sultan xwejjaħ u minn dik l-armla.